Bejn Mejju u Awwissu ta' din is-sena saru aktar minn 17,600 operazzjoni. Dan skont tarif li One News kiseb mingħand l-awtoritajiet tas-saħħa. Dan ifisser żieda ta' aktar minn 1,700 operazzjoni meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena 2013. Fil-fatt bejn Mejju u Awwissu tas-sena l-oħra saru ftit inqas minn 16,000 operazzjoni. Dawn l-operazzjonijiet saru foqsma bħal l-oftalmoloġija, pedjatrija, l-emerġenza u oħrajn. Iż-żieda fin-numru ta' operazzjonijiet kienet riżultat ukoll tal-operazzjonijiet li saru fl-Isptar Mater Dei is-Sibtijiet u l-Ħdud, fejn b'kollox fix-xahar ta' Awwissu saru aktar minn 700 operazzjoni. Mitlub jikkummenta dwar dawn ir-riżultati, il-Ministru tas-Saħħa Konrad Mizzi qal li t-tmexxija u l-istaff tal-Isptar Mater Dei qegħdin jaħdmu qatih biex ikun hemm servizzi aħjar. Spjega kif qed isir sforz biex jintużaw aħjar ir-riżorsi li jeżistu fosthom is-swali tal-operazzjonijiet u b'hekk tiżdied l-effiċjenza u jitnaqqas id-dewmien. Il-Ministru Mizzi temm jgħid li fi żmien li ġej il-Gvern se jkompli jaħdem fuq aktar inizjattivi biex jonqsu l-listi ta' stennija tal-operazzjonijiet fl-Isptar Mater Dei.